Konferma iswed fuq l-abjad li għadu ma ntlaħaq l-ebda qbil bejn l-MUT u l-gvern ta' Roberta Bela dwar il-ftehim kollettiv tal-għalliema. Dan ikkonfermatu l-MUT stess fi stqarrija hekk kif rappurtaġġ li der fil-ġurnali tal-ħadd intqal l-MUT aċċettat il-proposta finanzjarja tal-gvern xi ħaġa kompletament falsa. Fi stqarrija intqal li għadu ma ntlaħaqx qbil bejn l-edukaturi u l-gvern u li għadu għaddejjin id-diskussjonijiet bejn iż-żewġ naħat. Din is-sitwazzjoni issa ilha tkaxkar għal xhur sħaħ hekk kif Novembru li għadda l-MUT ma kelli għażla oħra għar li tħabbar azzjonijiet industrijali inkluż strajk ta' ġurnata, strajk li kellu l-appoġġ ta' 97% tal-edukaturi. Iżda minn dakinhar tal-istrajk għaddew kważi 6 xhur u l-gvern ta' Roberta Bela qed ikompli jixxaħħaħ mal-edukaturi fil-waqt li qed ikompli jikser il-weda li jagħmel fil-manifest elettorali. Fil-fatt proposta 251 fil-manifest elettorali tal-Labor tajt li kellu jkun hemm titjib sinifikanti fil-pagi tal-edukaturi, weda li sfumat fix-xejn għaliex l-edukaturi għadhom qed jiġġieldu għal dak li ħaqhom. Intant il-Partit Nazzjonalista ilu jappella lill-Gvern ta' Roberta Bela sabiex jagħti lill-edukaturi kundizzjonijiet aktar xierqa mhux bil-kliem biss iżda anke bil-fatti fost l-oħrajn li jingħataw żieda sostanzjali fil-pagi tagħhom. Iżda jidher li sa issa l-appelli kollha qed jaqgħu fuq widnejn torox bid-diskussjonijiet dwar il-ftehim settorjali għadhom għaddejjin.